Studju riċenti wera li t-temperatura fil-Baħar Mediterran qed togħla brata li hija d-doppju tal-oċeani kollha fid-dinja. Ma' TVM News, il-professur Adam Gauci mill-Fakultà tax-Xjenza fi ħdan l-Università ta' Malta spjega li fost l-istrumenti li ntużaw biex jiġi studjat il-baħar hemm moorings madwar Malta li jkejlu t-temperatura, is-salinità u l-aċidità tal-ilma baħar f'livelli differenti. Huwa importanti li nieħdu tip ta' measurements għax kieku ma nkejlux ma tkostax tista' tikkwantifika kemm qed jidħol il-baħar. Ifri b'dat tip ta' data nistgħu naraw li qed jidħol mal-grad kull 10 snin li għalkemm ma jidhirx ħafna huwa sinifikanti. Il-biologu marittimu il-professur Alan Dejdun qal li dan għandu n-numru ta' impatti, speċjalment fuq l-ispeċi aljeni li jiġu minn ibħra oħrajn u jispiċċaw fil-Baħar Mediterran. Per eżempju, l-Mediterran kif nafu għandu Suez Canal u huwa l-ikbar kanal ta' tbaħħir fid-dinja li ilu fuq minn 150 sena miftuħ, imma fej qabel il-baħar kien jiksaħ biżejjed fix-xitwa bħalissa mhuwiex tal-aħħar snin u allura dawk l-ispeċi aljeni li jidħlu mis-Suez Canal bit-tbaħħir hawnhekk mhumiex imutu fix-xitwa ma tibqgħu hawn is-sena kollha u qed jitkatru ħafna minn dawn jinqabdu. Il-professur Dejdun temm jgħid li minkejja l-monitoraġġ kontinwu huwa meħtieġ li nadattaw għal din ir-realtà minħabba li t-temperatura se tibqa' tistiet u ma tistax titwaqqaf.